Il-gżira Ghawdxija, magħrufa l-weekend breaks, mixjiet fil-kampanja b'veduti pittoreski, knejjes barokki li jinsabu fil-qalba tal-irħula u rtziet imxerda fil-pajsaġġ rurali ta' din il-gżira. Madankollu jekk titlawdex bħalissa tara xenarju għal kollox differenti. Sewwieqa li tkellmu ma' One News ilmentaw mit-traffiku kbir ikkawżat minn toroq magħluqa u oħrajn one way l-aktar fl-inħawi tal-Belt Victoria. Din li qed taraw fuq in-naħa tax-xelluk tiegħi hija triq li mir-Rabat mill-Belt Victoria tagħti għal Port tal-Imġar. It-triq li eżattament x'intgħaddi minnha tasal ħdejn il-Ghawdex Stadium kif jafuh Ghawdxin il-ground tax-xewkija. Kif qed taraw bajnejkom din hija l-istat kif tinsab it-triq bħalissa fost inkonvjent ta' traffiku kif tistgħu wkoll taraw bajnejkom. Toroq oħra maqlugħin jinkludu triq puterjali miċ-ċentru ta' Rabat tieħdok lejx lendi minn quddiem il-Venda, it-triq fejn hemm iċ-ċentru kummerċjali Arcadia u toroq oħra. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet meta Għawdex kienet miżawda b'Maltin u turisti għall-karnival, is-sitwazzjoni kienet għar. Madankollu l-ammont ta' nies li telgħu Għawdex fi-weekend tal-karnival naqas b'madwar 8,000 ipparagunat mas-sena li għaddiet. Ir-raġunijiet jistgħu jkunu varji, iżda fosthom żgur li kien hemm il-problema tat-toroq maqlugħin u d-diffikultà biex wieħed jasal sa ċirkewwa. Din is-sitwazzjoni qed tinkwieta wkoll is-settur turistiku Ghawdxin issa li resqilej l-istaġun sajfi kif jgħidilna Joe Muscat f'isem il-GTA. Qabel bidu tal-istaġun dawn it-toroq jekk ma jkunux lesti at least ikunu miftuħa għat-traffiku qegħdin nippruvaw nużaw il-pressjonijiet tagħna sabiex jiġu irranġati anke iktar alternative diversions illi itaffu xi ftit mill-inkonvenjent li jista' jinħoloq. Ix-xogħlijiet tat-toroq ilhom li bdew minn Marzu tas-sena li għaddiet u mhux mistennijiet lestew qabel l-aħħar ta' din is-sena.